Minkejja li l-Partit Nazzjonalista ilu snin iwiegħed villaġġ tal-Karnival, id-dilettanti baqgħu mingħajr dan il-villaġġ. Ta' kull sena dawn id-dilettanti jħabtu wiċċhom ma' problemi kbar u dan minħabba nuqqas ta' post adegwat fejn jaħdmu u jżommu l-karrijiet tagħhom. Matul il-lejl li għadda l-Maltemp li laqat il-Gżejjer Maltin ħalla ħafna ħsara fuq il-karrijiet. Numru ta' parteċipanti tal-Karnival tkellmu ma' One News u esprimew id-diżappunt tagħhom għal fatt li qed ikollhom ibatu l-konsegwenzi ta' weda mhux imwettqa mill-Partit Nazzjonalista. Dik il-kummenti dan nisimgħu ma nafx għalkemm żmien aħna. Aħna wisfel dbatija kbira u kif qed taraw ħin kollu nħarsu lejn it-temp u x'tajjeb jew leqqas ħaq iż-żmien kollu hawn sa norqdu hawn aħna li f'mix-xogħol bl-amment biex nagħmlu xi ħaġa. M'hemmx tagħmel nistennew l-ajru forsi jippermetti issa. Jiena ħsara sissa ma sibx, però għandna l-problemi tagħna biex nermaw ħabba x-xita l-elementi ma tafx inti dejjem kontrina. L-imħażen li qalu ħajamlu għadhom hemm xi arranġamenti u għadhom ma telawx, nisperaw li jsiru xi darba. Da xogħol li qegħdin nagħmlu barra mhux worth it. Issa ġbajna sejrin biha li dik kważi 35 sena. Nixtieq nagħmel appelli li almenu insibu xi post tajjeb daqsxejn għand defsu rasna. Hemm aħna dal-lej kellna nagħmlu lej sħiħ biex nirranġaw ħsara li għamilna biex forsi noħorġu, jekk noħorġu. Ilhom iwaduh minn daw 20 sena, jiena komili dilettant tal-4 snin, ilhom jgħidulna ħafna affarijiet, xi għadhom ma sarux, ħsarat, riħ, ikarru nħol nirranġaw ħnattu bil-plastiku u t-tejp u hekk biex forsi nifetaw naqra ma jxejux, ir-riħ inkollu jżejtux, għoddu għassa miegħux għala xi ħaġa nirranġaw mill-ewwel. Tkunna tagħmel sena sħiħa taħdem u mbagħad fl-aħħar jumej bil-maltemp ikisillek kollox, nisperaw li l-wedu li qed jagħmlu iwettquhom. Il-weda tal-villaġġ tal-Karnival min-naħa tal-Partit Nazzjonalista kienet anki mniżla fil-programm elettorali tal-aħħar elezzjoni ġenerali. F'Novembru li għadda l-Ministru Mario De Marco kien qal li daw kollha li jieħdu sehem fil-Karnival jixirqilhom li jkunu jaħdmu f'post apposta għalihom. Iżda l-kemm kien wieħed li t-tenders biex jibdew ix-xogħlijiet kellhom joħorġu dak iż-żmien, s'issa d-dilettanti tal-Karnival għadhom fil-għama.